Illum se nitkellem fuq suġġett tal-qalbi ħafna, it-tfal, id-drittijiet tagħhom u l-vuċi li jistħoqilhom. Grazzi għal The Malta Foundation for the Wellbeing of Society li taqa' taħt il-presidenza tal-eċċellenza tagħha Mary Louise Colero Preca, jisiru ħafna proġetti u madwar jisu 10 snin ilu twaqfu dawk li jissejħu l-kunsilli ta' tfal. Iżda biex nifhmu aħjar x'jagħmlu tfal fil-kunsilli kollha ta' Malta u Għawdex għandi miegħi il-Project Coordinator tal-Kunsilli ta' Tfal Laura Merċieqa. Laura, jiena nafek meta kont ġejt f'kuxjenza tkellimni fuq il-bullying kont iżgħar, però Alla jbirek ix-xogħol tiegħek baqa' għaddej. Spjega li ftit għax hawn ħafna li ma jafux li f'kull kunsill hemm il-kunsilli ta' tfal. Xaġa sabiħa ħafna tispjega li ftit kif meta twaqfet u x'jagħmlu dawn il-kunsilli. Ara din hija ħolma tal-eċċellenza bħal kull ħolma li għandha. Ġifieri 10 snin ilu, fit-tieni xahar tagħha tal-Presidenza wafqet l-ewwel kunsill ta' tfal. U jiena kont waħda mit-tfal u konna 12 tifel u tifla. Niltaqgħu darba fi xahar u l-ħolma tagħna jew id-dispjaċir tagħna kien li mhux it-tfal kollha jistgħu jesperjenzaw dal-ispazju. Ġifieri inti kont tifla f'dawn il-kunsilli. Iwa, jiena kont hemm waħda minnhom u kelli dil-ħolma li l-ħbib tiegħi kollha tal-iskola dak iż-żmien kont inġibhom ġod il-kamra ġol palazz tal-Presidenza. So minn hemm isu beda l-ħolm tal-eċċellenza u t-tim tagħha fejn bil-mod il-mod imbagħad skoprejna bl-EU funds fuq il-parteċipazzjoni ta' tfal. Applikajna wieħed minn 150 organizzazzjoni throughout l-Ewropa u konna wieħed minn 10 li ġejna aċċettati u minn hemm bħala tim bnejna kunsill ta' tfal f'kull lokalità. Ġifieri f'kull lokalità bħalissa it-tfal jistgħu immorru fil-kunsill, japplikaw u jsiru membru ta' dal-kunsill lokali. M'hemmx interview jew elezzjoni, applikazzjoni u tiġi. Dak huwa l-proċess. Interessanti, ħafna. U dawn it-tfal x'ikunu qed jiddiskutu u kemm il-darba jiltaqgħu? Aħna niltaqgħu darba fix-xahar, dejjem fil-lokalità wara l-ħin tal-iskola. Ikun hemm ħafna temi, ġifieri jekk ikun hemm tema partikolari li qed naħdmu fuqha bħala fondazzjoni, aħna tfal nużawhom, insaqsuhom għall-opinjoni tagħhom dejjem. Ġifieri jekk qed nitkellmu fuq spazji miftuħa, ħammorru fuq it-tfal ngħidulhom intom x'tixtiequ mill-ispazji miftuħa tagħkom? Jekk huwa fuq il-mental health, ħansaqsuhom intom x'taħsbu li għandna bżonn naħdmu iktar fuq. U l-proposti tagħhom imorru għand il-kunsill jaħdem kif taħdem il-biċċa xogħol, ġifieri il-vuċi tat-tfal tingħata widin. Aħna kemm jista' jkun dak kollu li jingħad fil-kamra ma' tfal imur direttament għand is-sindku. U mbagħad minn hemm ikun hemm ċertu proposti li actually jitwaqqgħu, ġifieri pereżempju ħażebbuċ. Waħda mill-ħolm tagħhom it-tieni session naħseb kienet li xtaqgħu li jesperjenzaw it-toroq ta' ħażebbuġ kif kienu jesperjenzaw minn għan tagħhom. Jridu li t-tfal jibdew joħorġu fit-triq u jilagħbu. So, flimkien mas-sindku ħloqna dal-proġett li jismu Play Streets fejn darba fix-xahar nhar ta' Sibt it-tfal stess jażlu t-triq li jixtieq jagħlqu. Is-sindku għandu s-support tagħna 100% u jgħinna bis-sigurtà kollha li hemm bżonn. U t-tfal ta' ħażebbuġ imorru jagħbu jew bil-skateboard, jew bil-passju, jew bil-logħba karti, jew bir-rota, u jkollhom dan l-ispazju kompletament safe u t-tfal kollha jmorru hemm. U din kienet ħolma ta' tfal li aħna tajniha widen u s-sapportjanihom biex jagħmluha huma. Vera interessanti, qed narak dawn iż-żewġ pubblikazzjonijiet, il-manifest ta' tfal. Għandek tnejn. Dawn x'inhuma eżattament, Lawra? Dak l-ewwel wieħed li jtiżhom li huwa dan huwa tal-2021 fejn l-elezzjoni li mhux li għaddiet ta' qabel, it-tfal esprimew rieda li l-vuċi tagħhom ma kienx qed tinstema' mal-politikanti, allora rridu li vera joħolqu l-proposti tagħhom. U bekk ħriġna l-manifest ta' tfal. Xi proposti qegħdin joħorġu bihom it-tfal x'iridu barra li semmejt li spazji miftuħa, semmejt li jagħbu barra li jkollhom x'inhuma affarijiet oħra li taħseb illi sissa għadu ma ċċaqlaq xejn dwarhom, hemm xi ħaġa li forsi li taf li. Hawnhekk hawn 5 pilastri. Wieħed minnhom pereżempju wieħed mill-ikbar naħseb huwa l-edukazzjoni. Naħseb l-edukazzjoni tfal jifmu ħafna fija għax huma il-protagonisti tal-iskejjel u għandhom ħafna xi jgħidu, speċjalment fuq kemm qed joħloq pressure u stress l-iskola.
Ġifri, fil-fatt jaqdu ħafna l-edukazzjoni ma l-istress u l-mental health tagħhom. U għet jagħtu ħafna importanza ta' aħna nixtiequ nitalmu kif wara l-iskola nistgħu nkunu ċittadini attivi barra mill-iskola u kif matul iż-żmien tal-iskola aħna niġu u nħossuna safe. Ġifieri għandna ħafna tfal, mmur f'konsilli u nsaqsihom tistgħu tidentifikaw adult jew adulta li intom tħossukom safe tiddiskrivu xi ħaġa li tidejjaqkom. Ħafna mill-tfal ma tantx isibu dawk l-allima jew l-adulti fl-iskola li jgħidu għandi dik inħossni komda. U dik aħna tinkwetana ħafna. U fil-fatt qiegħda mhux fl-ewwel manifest biss, imma anke fil-manifest li nħarġ din is-sena. Reġgħu semmewa. U x'inhu huma l-etajiet ta' tfal li jieħdu sehem f'daw il-kunsilli? It-tfal minn 6 sa 16-il sena. Ġifieri huwa gap kbir, imma aħna nsibu ħafna imħabba fiha il-gap għax iż-żgħar jitalmu mill-kbar. Il-kbar iġibu iktar innoċenza milli għandhom iż-żgħar, allura l-konverzazzjoni tkun vera sabiħa xi konna l-esperjenza ta' żminijiet differenti, ġifieri transitions differenti li U inti qed li hemm għawdex ukoll, ġifieri fil-kunsilli tgħawdex ukoll. Taraw forsi jien naf forsi talbi differenti mill-tfal awċin? It-tfal awċin jitkellmu ħafna fuq il-construction pereżempju mbagħad. Għax qed jaraw dik il-bidla bħalissa. Il-Maltin jgħidulna aħna ma tantx nafu dak iż-żmien li għandna l-adulti jgħidulna kull imkien liqi, imma l-awċina għadhom jafuha l-għawdex ta' kollha liqi. Allura vera jippruvaw iżommu dik l-għawdex kollha liqi tagħhom. Vera importanti għalihom. U naf li ovvjament intom nimmaġina bħala coordinators qegħdin mhux waħdek qiegħda, kemm qegħdin coordinators? Qegħdin grupp ta' 6 coordinators, wieħed għal kull reġjun, ġifieri għandna Għawdex, Tramontana, East, West, il-Port u s-South. Dawk huma s-sitta, u mbagħad għandna t-tim għandna l-manager l-Anġi Karwana li tgħinna nikkoordinaw dak kollu li jingħad fil-kunsilli. Interessanti. Ġieli jkollkom attività fejn it-tfal jiltaqgħu kollha? Kellna konferenza ġieli konna konferenzi fejn vera nixtiequ nġibu l-kulħadd flimkien. U hemmhekk sena l-oħra ltqajna fl-iskola ta' Kalkirkop biex propja niċċelebraw l-ewwel sena tal-Konsilli Lokali ta' tfal u ġibna t-tfal u l-ġenituri kollha flimkien bħala ċelebrazzjoni tal-ħidma tagħhom kollha. Kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi tiegħi naħseb. Qed narak wiċċek jixal kif issemmi, ġifieri jidher li inti tuħu pjaċir ħafna tuħu sem fih dan. U kont qed tgħid li t-tfal jekk hawn forsi ġenituri jew it-tfal stess qed jisimgħuna, x'jistgħu jagħmlu biex ikunu parteċipi fil-kunsilli ta' tfal? Hemm ħafna modijiet kif tista' tapplika. Tista' jew tmur fil-konsill lokali u ssaqsihom għall-application form u joruk huma minn fejn tista' tapplika. Jekk tidħol fil-Facebook tagħna tista' wkoll tapplika hemm il-website jew il-QR code li available through il-Facebook, inkella tista' tidħol fil-website u hemm direttament l-applikazzjoni online. Jekk problema hekk tista' ċemplinna fuq il-numru tal-uffiċċju tagħna li qed fuq il-website u fuq il-Facebook u niddirriġuk minn hemmhekk. Tara li Laura dawn it-tfal qed ikollhom iċ-ċans f'din il-pjattaforma sabiħa li jiddiskutu illi esprimu l-idea tagħhom li jitkellmu b'mod iktar konfidenti li dak li jħossu jgħiduh. Tara il-ġid illi forsi naraw minn dawn it-tfal lil quddiem ikunu mhux biss konsilliera, sindki imma anka forsi l-qoddim anka rappreżentati fil-Parlament. Ħafna. Ġifieri aħna wieħed mill-isbaħ affarijiet li għandu l-Kunsillu li inti minn inti u inti xi tħobb tagħmel ħadd esprimi l-opinjonijiet tiegħek bil-mod tiegħek. Ġifieri għandna dawk it-tfal li nimmaġinhom żgur minn issa Prim Ministri ta' Malta tal-futur. Għandhom opinjoni vera ċara u għandhom mod tajjeb kif jesprimuh. Għandna dawk it-tfal li huma l-artisti tal-futur tagħna. Li l-arti tagħhom kapaċi turik eżatt kif qed iħossuhom. Ġifieri hemm modijiet differenti li anke tfal qed jikbru f'dal-kunsill, ġifieri jekk jiena forsi għandi din imħabba l-arti. Kif nista' nkun attivista fil-komunità tiegħi imma wkoll bħala artista u hemmhekk ukoll nistgħu niddiskutu kif possibbli da naqduhom b'mod wieħed fil-kunsill tat-tfal.
Jiena naħseb li l-idea hija ġenjali, il-mod kif tiddeskrivija inti tidher li għandek imħabba kbira lejn dan il-proġett vera interessanti. Nixtieq li nsib iċ-ċans li ntaqa' magħhom uħud minn dawn it-tfal permezz tiegħek u naraw naqra x'għandhom xi jgħidu għaliex il-meta tagħti il-vuċi li tfal jiena l-eċċellenza tagħha mill-Iskola Ewropea naf kemm tħobb it-tfal għaliex meta kont naħdem magħha kienet iżżur l-iskejjel u tisma' minn għandhom mhux jgħidu l-adulti fis-simhom huma jitkellmu huma. U nemmen li dan hija inizjattiva sabiħa immens u jixirqilha kull support u ħankun viċin tiegħek ħalli naqra ħerqana nara din il-ħidma għax vera interessanti. Dik kienet Laura Merċieqa li hija Project Coordinator fil-Kunsilli ta' tfal kif qalet qiegħdin f'Malta u għawdex jekk forsi hemm tfal jew intom il-ġenituri ta' tfal jixtiequ jieħdu sem, Laura spjegat kif tistgħu tagħmlu kuntatt anke permezz tal-kunsilli lokali tal-lokalità tagħkom biex it-tfal tagħkom ikollhom vuċi, it-tfal tagħkom ikollhom min jismagħhom, it-tfal tagħkom l-opinjoni tagħhom hija importanti ħafna u għalhekk hemm dawn il-kunsilli tat-tfal. Grazzi li segwejtuna.